Il-Prim Ministru Joseph Muscat li jitkellem fuq l-unità u l-għaqda nazzjonali żgur mhux se jreġġa' lura transfers politiċi li saru immedjatament wara l-aħħar elezzjoni ġenerali. Mistoqsi dwar dawn it-transfers u jekk hux se jilqa' l-isfida li dawn jitreġġaw lura, Muscat iġġustifikhom għaliex qal li ċ-ċaqliq kien minimu u sar skont l-esiġenzi tas-servizz. Milli rajt fil-mezzi tax-xandir, iċ-ċaqliq tal-personal kien minimu u nifhem jien li kien minħabba esiġenzi tas-servizz. Fl-aħħar jiem fuq il-ġurnali lokali differenti kienet ippubblikata storja wara l-oħra dwar transfers fost l-oħrajn fl-Isptar Mater Dei, fil-Korp tal-Pulizija, fost il-ħaddiema taċ-ċivil u l-Aġenziji tal-Gvern kif ukoll fir-Residenza San Vincenz de Paul. Iżda f'kumment lil Net News il-Prim Ministru Joseph Muscat ħarab milli jwieġeb dwar jekk it-transfers sarux għal raġuni politika. Transfers politiċi ma sarux. Jekk xi ħadd jaħseb li saru transfers politiċi, jista' jmur għand l-Ombudsman, jista' jmur għand l-istruzzjonijiet kollha u jkun jista' jieħu dak li ħaqqu. Il-konferma li transfers bdew immedjatament wara l-elezzjoni ħareġ minn trasferiment ta' 3 impjegati tal-Isptar Mater Dei li waslu biex l-MUFN bdiet direttiva industrijali u ordnatilhom biex ma jaċċettawx it-trasferiment.